Tul dawn l-aħħar 3 snin il-kawżi pendenti fil-qrati Maltin naqsu bi 11%. Dan riżultat tar-riformi fil-qasam tal-ġustizzja bil-Ministru responsabbli mis-settur jgħid li dan huwa rekord u li l-bidla qed tinħass. U jfisser li bħala medja jinqataw iktar kawżi milli fil-fatt jidħlu. Anke fejn jidħol id-dewmien tal-kawżi qed naraw rati li qed imorru l qudiem ħafna. U dan jimlina bil-kuraġġ biex inkomplu nimplementaw il-bidla li wedna. F'seminar maħsub biex jispjega aspetti diversi tar-riforma tal-ġustizzja, il-Ministru Owen Bonnici ta' elenku ta' bosta inizjattivi li kienu mweda s-settur u lillum twettqu. Dan f'livelli differenti mill-qrati kriminali għal tribunali. Fost oħrajn kienu simplifikati qatt ta' proċessi fil-waqt li beda jissaħħaħ l-użu tat-teknoloġija tal-informatika. Il-Ministru Bonnici spjega kif dan kollu huwa essenzjali, mhux biss biex iċ-ċittadin jinqeda aħjar. Lan huwa illi anka il-komunità tan-negozju tħoss li l-qorti tkun post illi tgħin biex jiġi attirat l-investiment. Għaliex iktar ma jqataw il-kawżi malajr, iktar nies jiġu biex jinvestu f'pajjiżna għax jafu li jekk jinqala problema ta' żewġ minn nies jew iktar fil-kummerċ jafu li r-riżoluzzjoni ħassir malajr. Il-Ministru spjega kif sar ukoll iktar investiment fir-riżors uman. Fost oħrajn il-Gvern daħħal 11 uffiċjal full-time li qed jgħinu lill-imħalfin li jaħdmu fiċ-ċivil fir-riċerka u tħejja tas-sentenzi. Fil-waqt li fil-qrati ta' Għawdex iddaħlet sistema ta' video conferencing biex tobba jiġdu mingħajr il-ħtieġa li joħorġu mill-isptar. Fi kliem il-Ministru dawn l-inizjattivi u oħrajn huma xhieda li fil-qasam tal-ġustizzja sar dak kollu mwiegħed fil-baġit għal din is-sena.